L-ekonomija ta' pajjiżna matul l-ewwel 3 xhur tas-sena kibret b'5 darbit ir-radja tal-medja taż-żona euro. Dan ħareġ fi stqarrija pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li trattat l-estimi proviżorji tal-prodott gross domestiku bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena. Dan it-tkabbir fuq l-istess perjodu ta' sena qabel ifisser żieda ta' 3.9% meta mqabbel ma' 0.8% madwar iż-żona euro. Interessanti kif ir-rata ta' tkabbir ekonomiku hija saħansitra akbar minn dawk imbassra minn istituzzjonijiet bħal Bank Ċentrali u l-Fond Internazzjonali Monetarju. Meta wieħed iqabbel ma' pajjiżi ferm ikbar minna, jara kuntrast akbar hekk kif it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna huwa 6 darbit akbar mir-rata fl-Italja u bi 13-il darba ir-rata tal-Ġermanja. L-ixprum ta' tkabbir ekonomiku matul l-ewwel 3 xhur kompli tkun id-domanda domestika, fil-fatt kważi nofs it-tkabbir kien dovut għal konsum akbar mill-familji. Dan kien jirrifletti l-fatt li kien irreġistrat l-ogħla ammont ta' dħul għal ħaddiema qatt osservat fl-istorja. Dan kif id-dħul tal-ħaddiema laħaq il-figura rekord ta' 2.8 biljun euro. Dan kien aktar minn 9% akbar mill-ammont ta' dħul osservat is-sena li għaddiet, bi kwart ta' żieda tkun frott il-ftehim kollettiv ġdid tal-ħaddiema tas-servizz pubbliku. Barra mit-titjib fil-konsum, id-domanda domestika tjiebet ukoll grazzi għall-investiment akbar kif ukoll żieda fl-ispiża tal-gvern. Anke l-bilanċ tal-pagament internazzjonali ta' pajjiżna tieb matul is-sena li għaddiet. Dan kif kien hemm żieda fl-esportazzjoni ta' kważi 288 miljun euro. Dan seħħ minkejja sitwazzjoni internazzjonali ta' sfida bit-tnaqqis fir-ritmu ekonomiku globali u tariffi imposti mill-Gvern Amerikan. Imma b'kuntrast tal-negozji f'pajjiżi madwarna, kumpaniji Maltin qed jibqgħu kompetittivi għax ma tabbewx bi prezzijiet għolja tal-enerġija fil-waqt li l-Gvern Malti mhux jimponi taxxi ġodda bħalma qed jagħmlu gvernijiet oħra. Kważi kwarta tkabbir ekonomiku li seħħ kien dovut tas-settur diġitali, mentri kien hemm ukoll titjib fl-attività ta' servizzi professjonali u amministrattivi flimkien ma' servizzi finanzjarji. Dan fil-waqt li kien hemm kontribut qawwi ħafna mis-settur tal-lukandi u r-ristoranti frott it-tisħiħ tat-turiżmu kif ukoll fis-settur tal-ħwienet fejn id-domanda domestika baqgħet qawwija mhux bħalma qed jiġri f'pajjiżi madwarna fejn il-familjiet jintlaqtu ħażin ħafna minn politika ta' awsterità bżieda fit-taxxi u tnaqqis fl-ispiża soċjali. Brabta ma' din l-aħbar pożittiva, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kiteb fuq il-midja soċjali fejn innota dan kollu hawn il-Prim Ministru enfasizza b'mod partikolari it-tisħiħ fit-dħul tal-ħaddiema li kien id-doppju ta' tkabbir fil-prodott gross domestiku.